Il-poplu Malti u Awċi għandu dritt li jkun jaf kif qed jintefqu l-flus tal-Awtorità tat-Turiżmu u l-Awditur Ġenerali għandu jinvestiga lill-Ministru Clayton Bartolo iksaħħu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco u Giuli Zara waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Mario De Marco qal li jkun żbal jekk naraw ir-riżultati tat-turiżmu minn terminu ta' kwantità biss. U insista li tkabbir fil-popolazzjoni qed joħloq pressjoni fuq l-infrastruttura, problemi fit-trasport pubbliku u problemi fl-isptarijiet u jekk l-ammont ta' turisti jibqa' jiżdied b'mod li mhux sostenibbli, terminu msejjaħ overtourism, anke l-esperjenza ta' dawn l-istess turisti tibda tkun ta' kwalità inferjuri. Il-kellima t-turizmu tenna li hemm differenza bejn kemm għandna bżonn turisti biex jimtlew il-lukandi u kemm jiflaħ turisti l-pajjiż. U tkellem anke dwar in-nuqqas ta' trasparenza fil-mod kif jintefqu l-flus tal-MTA. Hemm nuqqas ta' trasparenza fil-budget tal-MTA. L-MTA is-sena li għaddiet kellha budget tal fuq minn 56 miljun euro għal marketing. Però għamilt PQ wara l-oħra biex inkunu nafu kif intefqu dawn il-flus. U dawn il-mistoqsijiet parlamentari l-ebda waħda ma ġiet imwieġba. Min-naħa tagħha d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Giuli Zara fakret li għadhom qed jistaqsu dwar in-nefqa għall-industrija tal-films. Dan filwaqt li fi klima għandna Ministru tat-Turiżmu li qed jagħmilha tal-bully. Il-kellima għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Kultura qalet li l-producers Maltin u Awċin ġew mogħtija somma fqira ta' flus ikkumparata mal-miljuni li jingħataw il-producers barranin. Giuli Zara qalet li l-Partit Nazzjonalista għandu diversi proposti għal dan il-qasam, fosthom il-Co-Production Fund u caping full cash rebate. Nitkellmu ħafna li hemm bżonn il-Co-Production Fund biex il-produtturi Maltin u Awċin ikunu fuq level playing ma' produtturi barranin ikunu fair wara kollox. Nitkellmu wkoll anka li hemm bżonn tip ta' capping fuq il-cash rebate ħalli mhux terġa' jiġri bħalma ġara f'dan il-każ ta' Gladiator 2 li rridu inħallsu jew obbligati li nħallsu 47 miljun euro f'cash rebates. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista insista li hemm bżonn ta' firxa aktar wiesa fil-konnettività e kif aktar minn nofs il-vjaġġi lejn u minn Malta qed isiru mill-kumpanija Ryanair.